sia un tale venuto lo Spirito Santo. Amen. E io da momenti da fumo non si è titana. Alle becche con ogni sonno e cerberò da ogni misteri. Atteso le mie distanze. Uli alla tia io sobbia per me colla. Vendo bei di dai di colla. Io sobbia mulè al giornale di lift all'inferno. Ma fu quello ci so via ci resta con fendetec l'inti con l'octiva o canina roba come lei a roba fu quello mi lupi con te in bella in una mazza diec ma le nebbi a tua tesiet la mua fendare di te nebbi stanara da collo le tari o ali vetno e henna rina alla lista collo ci affrinna nobietna ui wassana alla iatadea mulei a canina Cristo nera, mulher nera, o desai de nofro a jovem rausi, neton. O valente gente de tini a sacramente de acralage, a melecnícia de xab culgit, min daun il mezzi da raia da deia, o le atma tu nebsa, me la inuna tiec, a raia da essa. Bibna Gesù Cristo Sina li uwalla u mi akiexu santa flimki ma l-Spiritu Santo għaddejem ta' teja. Not breda. Għalim il-ktieb tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej. Arani, se noħloq smewwi ġodda u għar ġdida. Ma jitfakkarx iżjed li modi f'moħħat aktar ma jiġi. Imma qed jifirħu u jaqbżu bil-ferħ għal dejjem. Minħabba f'dak li qed noħloq jien. Arani, se noħloq Ġerusalemm għall-lena. Il-poplu tagħha għal ferħ. Jien nifraħ b'Ġerusalemm u nitgħaxxaq bil-poplu tiegħi. Ma jinstemax aktar fiha leħen il-biki. Lanqas leħen il-niket. Ma jkunx hemm biżjed fiha tarbija li tgħix ftit jien. Lanqas xieħ li ma jintelliex bl-ogħla. Għax iż-żagħżugħ imut ta' mit-sena. U ta' mit-sena jkun il-mitneb meta jieħu l-kastik. Huma qatt jibnu djarhom u jagħmlu fihom, iħawlu twieli u jieklu frottom. Il-kelma tal-mulej. Nollik mulej, għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. U ma ferraħx li dewwa tiegħi bija. Muli, tellajt li minn mewt ir-ruħi, ħlisni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Għannu l-mulej, bib tiegħu, faħru li sem imqaddes tiegħu, għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda għomur sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-għajjat ta' fih. Ismali mulej, u ħenna għalija. Kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi. Mulej għalla tiegħi, infaħrek għal dejja. Fitxu l-ġid u mux id-deni jekk tridu teħxu
u l-mulej jikun magħkom. Min Ġesu telaq mis-Samarina lejn il-Galilija. Għax Ġesu stess xed li profeta m'għandux ġej f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galilija, il-Galilij laqgħu ħtajjeb billi wkoll raw kull ma kien għamel f'Ġerusalemm f'jum il-festa. Għax huma wkoll kemm hu marru għall-festa. U reġa' ġej f'Kana tal-Galilija fejn kien biddel il-ma f'nbit. Issa f'Kafarnaw kienem uffiċjal tas-sultan li kellu lill-ibnu Marit. Meta sama li mill-udija Ġesu kien ġi fil-Galilija, għandu jitolbu jinżel u jfejjaqlu lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu għallu, jekk ma taraw sinjali u weġubijiet ma temlux. Qallu l-uffiċjal, inżel mulej, qabel ma jmur tlittifel. Ġesu, mur, ibda għaj. Ir-raġel emmen l-kelma li għallu Ġesu u tara. U għaw nizel taqaw miegħu l-qaddija tiegħu għalulu ibda għaj. U saqsihom x'kien kien meta beda jaqleb għall-aħjar. Huma għalulu il-bieraħ fis-seba' sija tal-quddeni. Il-missier intabaħ li dak kien il-ħin meta Ġesu għallu ibda kiex u emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dan kien sinjal ieħor it-tieni wieħed li għamel Ġesu meta ġie l-Galilija mill-Udija. Il-kelma tal-mulej. Ilqa' tal-bejt tagħna li aħna sejrin nagħmluhekk. Ġie nesqulek. Tant talb. Il-miċċija tal-Bab. Il-gwerra fl-Ukrajna. Malta. Il-fidi fostna. Tant talbiet oħrajn. L-irwieħ tal-Purgatorju. Wassal dawn it-talbiet int, Marija. Slim għalik, Marija. Grazzi mbirak u li jmijak. Mbirak għajti fost il-nisa. Mbirak il-frott ta' ġuftijak ġessu. Għati samarijo malla. Tlopalina mitrimbini. Issa u fissija tal-mewtana. Amen. Għaddu għallu fattu. Sillarina, hopsta, kaya.
Biragin t-muli għala t-torħodin kollu. Għax fi ċubitek tajna l-imbid li għedin nufrulek. Frutatili għaw xoll l-mnida li minnu s-sila li għan xoll ta' ruħ. Tolbuħuti sabiex dan il-sakrifiċċju ti għajutakom ikun joġu billalla l-missir u li jista kollox. Nitolbu b'mulej biex niksbu l-frott ta' sakrifiċċju li nafrulek. Għalli f'din il-ħajja neħilsu minn ġibel ta' tnub u niġġendu bil-ġitajja ta' s-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfuq nub narfuq. Nizuħaj il-mulej għala t-ħana. Sewa bġira ta' s-sew mulej mis-sir għadis għala ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġin ta' salvazzjoni t-ħana li dejjem u kullum kien rodulek ħajr. Intridna rodulek ħajr. Billi nċħadu mill-li kellu x-xorb. Għalli jekk aħna l-mitin bini raznu fina drobi ta' s-sena. Unajnu l-ħuħna fil-bżon biex nkunu nixpulilek fit-tjiba tijak. Għalek ma n-tajja blaħe taħġli. Aħna nfaħru l-kobor tijak u blaħu jgħet n-tenni ulek. Għaddis, għaddis, għaddis. Unaj għalek tal-eżeċti. Smawitu l-għanġu mija bil-glorja tijak. U sanna flori ta' smawit. Mbirek minn ċeħi fissar l-għulej. U sanna flori ta' smawit. Għaddis la' sew int mulej. Inti l-għajna. Ta' kollu tużija. Għaddis għalek nitolbu b'dawn l-offerti. Bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' sina Ġesu Kristu. Li meta kien sejjer għadu biex marajn. Tali disċipli tiegħu qal kudu u kun ukoll mental. Għax dan huwa ġisem li jingħata lilkom. Ġarat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnhom ukoll. Għax dan huwa l-kanċi ta' demmi tal-patti ġdid li nibqal dejjem. Demmi x-xerre tal-ikom.
تفكير għalhekk għandhom nagħmlu dam tifkira tal-mewt u qawmin ta' sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mul il-ħobż tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni. Rodulek ħajta li jogħġbok til-qadam u d-dimek biex nagħtuk. Miċċu kontanna li tolbu l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jiena li naħdu sen il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Niftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarta ma' din. Wittaqaf li mħabba flimkien ma' l-Papa Franġisku. Ma' l-Arċisqof Tana Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, saċerdoti u ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li radu bitama ta' qawmien, ftakar f'mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sib tiegħek. Ħenna lina wkoll nitulbuk. Għatina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-Veġni qatsu mal għomna u San Ġuseppe ma' San Pawl Siena għad isin protettur kollha li jgħixu kull biberja tiegħek sa mill-midu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaħru kun sabuk Ġesu Krist. Ebnek. Bi Kristu. Ma' Kristu. Fi Kristu. Jiena tal-ilek għandha missili tista' Finkiema l-Spiritu Santo, kul ġiħu gloria, għal-dijem ta' dijem. U finkien itulbu talba li għallibna Ġesu stess, it-talba tal-missena, missena li jenti fis-smawiet, jiet għandes ismek, tiġi santinatek, ikun li tridint kif is-sema ekda fl-art, ħobżna da' kull jum matina l-om. Affrenna l-nubietna bħalma naffru minna għati għalina taħanix fit-tiġri staħlisna għantani eħlisna nitolbuk mulin kultani għatina fit-tieba għunina tijak il-baħġa fuzmenna bħi nkunu xilisa diħan mitnub mħarsa għan kulli kumiet aħna li nistanneħu għan intamaw il-ejna għu l-miċi għanta s-salvatur taħna Ġesu Kristu Mulli Ġesu Kristu li għetina l-bosli tijak nħallilkom muslim, natikom muslim tijaj. Tħaris li nubietna. Ista ħaris li l-fidi tal-Knisja tijak. Għatijas li mulanda li jinti trid fija, li tijiexu s-salta, għal-dijem ta' dijem. Il-paċi tal-mulli, tkun dijem maħkom. Il-qawwosu, il-paċi li għetijatina fl-għal-mulli. Ġisem imkien ma' n-tem ta' sinna Ġesu Kristu.
ikun es wang neset arab nabiya arhaya tataya amin haruf tana tnaqid nubayit tatinya khenalina haruf tala tnaqid nubayit tatinya khenalina haruf tala tnaqid nubayit tatinya atina albaci mune Jesu Christu di tolbo li tenet albina mi Jesu
pasiunea ta Kristus în mani, o cesura nimeni smani, el piagă te a gărbini, haline mati nu veret menec, mi la doa zi în haristi, pisea ta meu tu zei ani, ceva ta ne gând mani, și mă la înșlu mai de sintiac, în fără, ale eu ta te e, amin. Liena mea ține plăită, îngedet vedei că om imaculat, el mai dintre al nomul tia tia. El a nici atensat. Ne decide le nimic și oare Iisus Hristu cât am ieri în abe. Maria, el a dat în alb. E că ești băcă abătă pe nartă ne mă hapa Iisus. Amen la tine cât ar atentă în așa miliadu al mă hapa oare lui. Sumă alb tie fi anu să fie tia. Și băcă în conistă nobil Iisus le doare abe mă hapa. Perfectă tia. Maria, Jena naftu kompletament li l-nifsililem kismilu ruhu iġiti għaj kem interjur u f'kol esterjur. U anke l-valur ta' ġiti ta' l-azzjonijiet ta' jbatijaj. Jek joġbak, għamil jena b'dak li jen dak li għati, kutem joġbak. Għallin nkun fil-qalb immakulata, mim li għani nati instrument fidejk, xkun istanati l-abba gloria l-alla. Jek naqam, hu li għura ġesu. Għasidni fidejk u l-mali uħġum kustanta ġesu. Ejni biex għat ma nat għalbi minnajn ta' n-nina u l-mabba tijaw. Flibki miħa kohon me makolat. Nitli dijem ta' merri da' tal-la. Jini naqat miħak fil-konsagrazzjoni perfetta ta' ġesu. Kif ufrej nifsu fil-spiritu li l-għana n-sir. Għalajja ta' dinja. Amen. Sammi kila l-kanġu. Itħola li nafu ta' bida. Kun inti rajnuna ta' me kontra ħagġa. Assista ċida. Il-sagramenti tijek mwale jadduna il-ħajja. Iġedduna u jgħadzuna. U jgħasluna fil-ħajja ta' dejja. Bi Kristusina. Il-mwale jmaqom. Baxo raslan ċivu l-barka talla. U jberikum għanna li jistakon la ċivu s-sir. U l-libe. U l-spiritu s-santo.